Inselmilkom l-odwa tajba qegħdin nissegwu xandira diretta fuq l-istazzjonijiet One Radio u anki fuq Facebook permezz tal-paġna tal-Partit Laburista. Miegħi għandi lill-Prim Ministru u Mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela l-intervista. Bonġu, Prim Ministru, l-ewwel lajt it-tajjeb lilek u l-familja. Bonġu Trisha, nsellimlek, nagħti wkoll lajt it-tajjeb lilek u lil kulħadd. Ġurnata sabiħa, ġurnata speċjali f'qalb ħafna Malti, f'qalb il-poplu Malti u għawċi kollu, ġurnata partikolari. Xorta niċċelebrawha b'mod differenti, flok din is-sena timmorru l-festa tal-Irxoxt noqogħdu fil-ġabra tad-dar, però xorta waħda miċ-ċelebrazzjoni fih dan il-familja. Il-familja tkun ukoll ristretta kif qalulna l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika, jiġifieri llum hija ġurnata ta' ċelebrazzjoni ma fl-istess waqt hija ta' sagrifiċċju wkoll. Sagrifiċċju ta' dixxilpina. Sejrin tajjeb qegħdin għaddejjin minn pandemija illi gburi ngħid li bħala pajjiż irnexxilna nikkontjenuha aqwa minn kwalunkwe pajjiż ieħor. Dan mhux biss għaliex konna preparati u għax konna organizzati u użajna r-riżorsi kollha ta' dan il-pajjiż imma kellna poplu li kien dixxiplinat u ikkopera ħafna. Illum dik il-kooperazzjoni trid tkompli. Mhuwiex tajjeb, anzi ma nistgħux illum għax hija ġurnata ta' xemx, kulħadd joħroġ jiġri barra. Inkunu qegħdin ma nkunux qegħdin nobdu lill-awtoritajiet tas-saħħa pubblika, nkunu qed nissugraw li dak kollu li rbaħna sa issa nitilfuh. Qegħdin noqorbu lejn dak il-mument li nistgħu nerġgħu immorru għan-normalità, dak il-mument għadu ma wasalx u għaldaqstant l-appell tiegħi nibda dan huwa appell li qed intenni b'mod regolari, jibqa' wieħed ta' dixxilpina, jibqa' ta' wieħed li rridu nobdu ir-regolamenti li qegħdin jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika u noqogħdu d-dar. Noqogħdu d-dar noħorġu għal dak li huwa bżonn biss, li huwa bżonn għax-xogħol mill-bqija ġiri barra mhuwiex il-mument. Jilħaq jasal il-mument tal-ġiri barra għan-normalità se nerġgħu immorru wkoll għalissa għadu mhux dak il-mument. Prim Ministru, ftit tal-ilu il-Gvern ħadd deċiżjoni li mhux qiegħed f'pożizzjoni li jiggarantixxi riżorsi għas-salvataġġ tal-immigranti tal-massa illi jkunu abbord kwalunkwe bastiment jew opra tal-baħar. Sal-bieraħ stess kien hemm 150 immigrant illi ma tħallewx jitlu f'pajjiżna. Għaliex il-Gvern ħad din id-deċiżjoni u kemm huwa importanti li fis-sitwazzjoni straordinarja li ninsabu fiha bħalissa s-saħħa tal-poplu Malti u għawċi tibqa' l-ewwel priorità. Korrett dak li qed tgħid. L-ewwel nett però nibda mill-aktar punt kruċjali. Din mhijiex xi deċiżjoni li ttieħdet abbażi ta' deċiżjoni li għandha xi motivazzjoni razzjali. Dik hija indubitata u għalhekk nikkundanna u niddiżapprova minn kwalunkwe kliem illi seta' jingħati li jista' jqajjem sentiment razzjali, li jista' jagħti lokal mibeda razzjali anke jekk ma kienx intis, għalhekk aħna maħniex poplu illi nassoċjaw mal-mibeda razzjali, anzi aħna poplu li għandna l-imħabba lejn kull razza, ir-rispett lejn kull razza, ma niddistingwux bejn kulur. Dawk huma affarijiet li bħala poplu ħriġna minnhom u dejjem urejna maturità li ma naqgħux f'dawk l-affarijiet li tant ibaxxu il-valur tal-bniedem. Għaldaqstant din żgur li kienet deċiżjoni illi fil-verità jekk kien ħarsu lejn x'għamilna lokalment aħna waqqafna it-traġitt tal-Maltin lejn Għawdex u tal-Awċil lejn Malta jekk mhux għal raġunijiet ta' xogħol, għal raġunijiet mediċi u għal raġunijiet essenzjali. Ġifieri ma kienx din xi deċiżjoni li aħna qed ngħidu xtutna ma rriduhomx għal persuni, ma rridux li persuni li ġejjin mill-Libja jew ġejjin mill-Afrika ma jersqux lejn Malta. Ir-raġuni kienet waħda sempliċi li din hija miżura li għamilna ma' kull min ġej lejn Malta mid-dinja kollha, jekk hu ġej mill-Awstralja, jekk hu ġej mill-Amerika, jekk hu ġej mill-Italja, jekk hu ġej mill-Ingilterra. Kellna restrizzjonijiet anke l-Maltin stess, Malti llum ma jistax jaqbad u jsifer barra u jiġi lura, dawk huma realtajiet. Waqqafna l-katamaran bejn Malta u Sqallija ħlief għall-importazzjoni tal-merkanzija. Jiġifieri din hija miżura li għamilna across the board. U realtà turina illi ma stajniex nibqgħu b'sitwazzjoni ta' influss ta' immigranti illi kienet jipperikola il-sitwazzjoni f'pajjiżna. Għandna r-riżorsi kollha tagħna, r-riżorsi tal-forzi tal-ordni, r-riżorsi tal-armata, ir-riżorsi tas-saħħa pubblika li l-koll huma affukati, li l-koll huma konċentrati fuq li rrażnu t-tixrid tal-imxija tal-coronavirus, tal-COVID-19. U għalhekk ma jistax ikollok inti li dawn ir-riżorsi flok jibqgħu iffokati kif huma llum, toħroġ l-armata tiegħek 20 ta' mil il-barra minn Malta biex tiġi f'pożizzjoni li tagħmel dawn is-salvataġġi. Din hija realtà li għandna qudiemna din fi gwerra siekta, f'gwerra differenti minn dik tradizzjonali għax m'hemmx l-armamenti ma hija gwerra, qegħdin nikkombattu l-imxija ta' pandemija illi rajna ftit li minn xtutna x'ħerba għamlet, x'massakri għamlet,
nħarsu lejn l-Italja, d-dispjaċir tiegħi u nagħti l-kondoljanzi lil tant familji tal-ħbib tagħna Taljani, Spanja, pajjiżi oħrajn ukoll fejn rajna imwiet ta' aktar l-Italja kien hemm ġranet fejn qabżet id-900 mewt ġurnata. Ġifieri iva, hija gwerra. Hija gwerra li tħalli ħafna mwiet u ħafna vittmi warajha. Għal daqstant kellna deċiżjoni li mhux faċli toħodha, kienet deċiżjoni li hija diffiċli ħafna biex toħodha li wieħed jifhem id-dbatijiet li għaddejjin minnhom dawn il-persuni li f'pajjiżhom jekk inħarsu lejn xtut Libjani hemm gwerra li għaddejja u hemm gwerra mhux biss tal-coronavirus imma hemm gwerra tradizzjonali, imma kellna niġu f'sitwazzjoni fejn se naslu. Se nażlu bejn li nagħtu priorità lis-saħħa tal-poplu Awċi u Malti, jew nagħtu dik il-priorità nwarbuha fil-ġenb u ngħidu hemm prioritajiet oħrajn. Għal daqstant aħna fl-aħħar mill-aħħar il-Gvern tal-Poplu Malti u Awċi bil-fors li kellna nagħtu l-priorità lis-saħħa tal-poplu Malti u Awċi dak huwa d-dover li aħna fdati bih, fl-aħħar mill-aħħar din hija deċiżjoni li jiena nemmen li ttieħdet fl-interess tal-ġid komuni ta' kull min qiegħed jgħix fil-Gżejjer Maltin. Jiġifieri ma kienx deċiżjoni egoistika, imma din kienet id-deċiżjoni li kellha tittieħed fl-aqwa interess fil-ġid komuni tas-soċjetà Maltija kollha. Mhux deċiżjoni faċli kif għadni kifet, imma kienet deċiżjoni neċessarja. Għal daqstant, iva bdejna billi għalaqna l-ewwel id-dħul ta' bastimenti tal-NGOs, jivi dawk il-bastimenti li għandhom il-bandiera u jmorru jagħmlu salvataġġ u ġenwin jew mod ieħor ta' immigranti, ħadna l-ewwel deċiżjoni li kienet li dawk ma jidħlux ġewwa l-portijiet tagħna fit-3 ta' April, dik id-deċiżjoni implementajniha mill-ewwel u ġiet osservata, u mbagħad estendejna dik id-deċiżjoni anka għal dajjes li ma jkollhomx bandiera, ġifieri dawk id-dajjes li fuqhom ikun hemm dak li naraw dejjem ħafna migranti fuqhom li ma jkunux reġistrati u naturalment jidħlu fl-ibħra tagħna b'mod irregolari, u hemmhekk ukoll ħadna din id-deċiżjoni illi ma nistgħux niggarantixxu port sikur, post sikur għal dawn l-immigranti irregolari ġewwa pajjiżna. Momenti straordinarji, żminijiet straordinarji jagħtu lok ukoll għal deċiżjonijiet li huma diffiċli li jmorru lil minn normalità. Huma deċiżjonijiet meħtieġa li bħala gvern beħsiebna nkomplu nenforzawhom. F'pajjiżna sfortunatament din il-ġimgħa kellna 3 imwiet, 3 anzjani li tilfu ħajjithom minħabba il-COVID-19. Kemm għadha taħt kontrolli s-sitwazzjoni f'pajjiżna, semmejt inti l-Italja u Spanja fost oħrajn, pajjiżi li n-numri fihom ixxukjaw lid-dinja nistgħu ngħidu. Kemm taħseb li huwa importanti li kulħadd jagħmel il-parti tiegħu ħalli nevitaw li niġu f'sitwazzjoni jekk nżommu n-numri f'pajjiżna minimu kemm jista' jkun? L-ewwel nett nestendi l-kondoljanzi tiegħi u tal-poplu Malti u Awċi mal-familjari ta' 3 persuni li ġew neqsin minħabba il-coronavirus f'Malta. Momenti diffiċli għal familjari kollha, telf tal-eżiż tagħhom, kif kienu momenti diffiċli fl-Italja, l-ħbib tagħna, Taljani, l-ħbib tagħna, madwar l-Ewropa kollha, madwar il-bqija tad-dinja kollha li fl-aħħar mill-aħħar jien ma nħares lejn Ewropa, nħares lejn dinja waħda illi l-koll inħossu għal xulxin għandna dak is-sentiment ta' solidarjetà ma' xulxin u iva jiddispjaċik meta inti tara dawk li mwiet ta' anzjani, mwiet ta' anka żgħażagħ ukoll ta' persuni żgħar fl-età, persuni ta' età li ta' fuq 40 sena, ta' 50 sena. Rajna illi kienet pandemija li laqtet nies minn diversi sferi tas-soċjetà ta' etajiet illi huma differenti. F'pajjiżna kellna x-xorti, mhijiex xorti li ġiet waħedha però, għaliex ħdimna liha, għaliex konna preparati, għaliex tlaqna niġru qabel bdiet it-tellieqa, u allura kellna dak il-vantaġġ li stajna ħadna naraw xi ġara f'pajjiżi oħrajn fejn baqgħu jgħidu xejn mhu xejn, din hija xejn mhu xejn, din hija bħal influwenza normali u xi ħaġa li tgħaddi. F'pajjiżna ħadna approach li kien wieħed differenti. Rajna ħarisna lejn x'kienet jiġri f'pajjiżi oħrajn u ħrabna niġru qabel bdiet dik it-tellieqa f'pajjiżna. U bekk kellna dan il-vantaġġ li ma qadniex ngħidu xejn mhu xejn mbagħad wieħed is-sajjara u nirreaġixxu skont ma jinqala, imma konna proattivi, antiċipajna dak li seta' jiġri, ħadna l-miżuri kollha minn aspett ta' organizzazzjoni mill-aspett tal-saħħa medika, organizzazzjoni minn naħa loġistika, ġifieri kellna pjan ta' kontingenza. Jalla ma niġux biex nużaw dan il-pjan, jew nużaw biss partijiet minnu, s'issa użajna biss partijiet minn dak il-pjan ta' kontingenza. Manna pjan għal kull ċirkostanza li tista' tinqala. Jiġifieri pjan li beda minn day zero, minn dik kellna l-ewwel każ, u mbagħad jibqa' dej
skont ma jimxu il-ċirkostanzi. Sissa attwajna parti minnu dak il-pjan jalla ma jkollniex għalfejn natwaw iżjed. Kollox jiddependi fl-aħħar mill-aħħar minn kemm se jkunu qegħdin jibqgħu jikkoperaw in-nies. Ma nibqa' nagħmel dan l-aċċent illi forsi jidher li huwa wieħed żgħir imma wieħed importanti ħafna. Kollox jiddependi kemm jikkoperaw in-nies. Jekk in-nies jibqgħu jitħaltu, joħorġu barra, jiġru barra, hemmhekk wieħed se jkollu mhux biss iżid il-miżuri, imma jista' jkollu wkoll jeskala l-miżuri u jiskatta aktar minn dan il-pjan ta' kontingenza li għandna li jkun ifisser li se ndumu aktar biex niġu lura għan-normalità. U għalhekk għad-domanda tiegħek jekk aħna rnexxielniex nikkontjenu s-sitwazzjoni, iva, ir-risposta hija iva aħna rnexxielna nikkontjenu s-sitwazzjoni, għadnet nikkontjenu s-sitwazzjoni sal-lum, jekk illum il-Prof Gawċi se tgħidilna li għandna numru baxx ta' persuni illi ġew infettati mir-ran tat-testijiet tal-bieraħ, dan ma jfisser xejn imma, dan ifisser biss illi għadnet inżommu s-sitwazzjoni taħt kontroll, imma ma jfissirx li hija liċenzja biex fissija neqsin kwart. Kulħadd jgħid ħa noħroġ għal ħarġa tal-ħadd wara nofsinhar għax illum lejt u naffordjaw ġurnata ta' rilassament għaliex hija festa pubblika. Ikun żball kbir ħafna ħafna. U għalhekk qed nagħmel dan l-appell, ikunu xi jkunu n-numru li se jitħabbru fin-nofsija, xorta għandna nibqgħu ġewwa d-dar. Jinoħorġu biss għal dak li huwa essenzjali, xiri essenzjali, mediċina, mill-bqija nagħmlu dak is-sagrifiċċju, maħniex qed nitolbu ħafna. Għandna l-forzi tal-ordni tagħna, hemm min qiegħed fuq il-baħar, hemm min qiegħed f'ċentri ta' immigranti li qiegħed jagħmel ix-xogħol tiegħu, hemm kull min qiegħed involut fil-saħħa medika ta' pajjiżna, qiegħed l-isptarijiet tagħna, qiegħed jaħdem hemm ħafna nies illum li m'għandhomx il-privileġġ li jiklu mal-familja għax qegħdin jaħdmu biex jipproteġu s-saħħa u s-sigurtà f'pajjiżna. Mela allura l-inqas ħaġa li jista' jagħmel kull wieħed u waħda minnha huwa li nuru s-solidarjetà magħhom u ma noħorġux. Dal-persuni qegħdin jaħdmu f'ambjent diffiċli ħafna, f'sigħat ta' xogħol twal ma jaqtaw xejn, m'hemm sibtijiet, m'hemmx ħdud, m'hemmx lejl u m'hemmx nar. Mela allura kull min qed jgħid illum jien qiegħed id-dar imma ddejjaq ġewwa, immaġina qiegħed fis-sitwazzjoni ta' dawk il-persuni li qed jaħdmu fuq il-front line illi qegħdin jieħdu sogru u hemm ħafna nies li qegħdin jieħdu sogru għal ħajjithom biex ikunu jistgħu jkunu ta' servizz għal ħadd ieħor. Dan għandna napprezzawh u għandna nuru l-biċċa żgħira li nistgħu nagħmlu aħna billi nagħmlu wkoll dak is-sagrifiċċju, iva ħalli flimkien noħorġu minn dan il-mument kemm jista' jkun malajr. Il-bieraħ kien hemm il-Fond Monetarju Internazzjonali illi innota li l-Gvern qed jilqa' l-effetti tal-pandemija billi qed jieħu diversi miżuri ekonomiċi u soċjali. Aktar kmini din il-ġimgħa anki l-Kamra tal-Kummerċ ħarġet b'reazzjoni illi l-effetti, il-pakkett anzi finanzjarju li ħabbar il-Gvern li ta' min ifakkar li ġi rivedut aktar minn darba anki pari passu ma kif żviluppat sitwazzjoni f'pajjiżna qal illi dan se jkun qed jgħin lin-negozji. Stennej daw il-riżultati daw rispons pożittiv? Iva, l-IMF temmed dak li jissejjaħ bħala l-Article 4 Consultation, ċertifikat uħor pożittiv lejn pajjiżna, reazzjonijiet tal-Kamra tal-Kummerċ innotajthom b'sodisfazzjon ukoll anke fuq il-mod kif ikkummentat kemm bil-pakketti finanzjarji li ngħidejna irnexxielna nsalvaw impjiegi u għaldaqstant ma kienx hemm it-telf tal-impjiegi li kien prospettat li se jiġri minħabba l-effetti ekonomiċi negattivi tal-pandemija. Fadal aktar miżuri ekonomiċi x'inniedu, miżuri ta' inċentivi ekonomiċi biex insaħħu nżommu ħajjin in-negozji tagħna biex jinżammu l-impjiegi fuq kollox. U għaldaqstant il-pakkett, partikolarment it-tielet pakkett finanzjarju li ngħidejna fejn allura tajna somma ta' 800 euro għal kull ħaddiem f'dawk il-kategoriji ta' impjiegi li ġew milquta b'mod l-aktar negattiv, u mbagħad kien hemm benefiċċji oħrajn b'mod li ntlaqtu 110,000 ħaddiem mhijiex ċajta ħnet nitkellmu fejn 110,000 ħaddiem f'pajjiżna ingħataw inċentivi finanzjarji, ingħataw benefiċċji finanzjarji sabiex ma jintilfux l-impjiegi. Dan huwa għaliex il-Gvern jemmen fl-impjiegi, jemmen fix-xogħol, jemmen fin-negozji tagħna. U kif in-negozji tagħna f'dawn l-aħħar snin kienu katalisti biex l-ekonomija ta' pajjiżna ħarbet tiġri il-qoddim għand ekonomija kif ikkummentat l-IMF innifisha fil-rapport li għamlet ekonomija li tisboq dik ta' pajjiżi Ewropej oħra b'diversi drabi. Dan ġara għaliex mhux biss kien hemm il-ħidma tal-Gvern, ma kien hemm in-negozji tagħna li jinvestew flushom, kien hemm in-negozji tagħna li ħadmu, kien hemm fuq kollox iżda l-ħidma tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Flimkien mal-ħaddiema barranin li kienu biżlin li għamlu l-almu kollu tagħhom u flimkien ħloqna dan il-pakkett ta' persuni, in-negozji,
ħaddiema Maltin, ħaddiema Awċin, third country nationals, ħaddiema li ġejjin minn pajjiżi oħrajn Ewropej illi flimkien ħadmu u bis-saħħa ta' dik il-ħidma kabbarna l-ekonomija tagħna u gawda minna il-pajjiż sħiħ. Dan huwa l-mument allura li l-Gvern jagħti lura l-fiduċja lin-negozji tagħna lil ħaddiema tagħna f'mument li hemm bżonn li jiġu mwiżnin. Kif bl-istess mod kienu huma li kabru l-ekonomija tagħna, illum l-ekonomija tagħna titpatti lura turi dik il-fiduċja biex malli niġu lura n-normalità, il-businesses kollha tagħna, n-negozji tagħna jkunu up and running, naħarbu niġru mill-ewwel il qudiem stajna nagħmluh għaliex kellna ekonomija b'saħħitha, kellna finanzi tal-pajjiż fis-sod, ħsibna għal ġurnata fejn seta' jkollna l-maltemp, u ġiet maltempata kbira, kif jaf kulħadd kieku ma konniex bilgħaqlu ma ħsibniex għal din il-ġurnata, kieku l-ħaddiema tagħna ma ħallsux it-taxxi, kieku n-negozji tagħna ma ħallsux it-taxxi, ma kienx ikollna minn fejn nagħmlu dan il-pakkett ambizzjuż ta' inċentivi finanzjarji li tajna pakkett ambizzjuż ħafna li ifisser meta wieħed jikkalkula rajna ċifri kulħadd jaf x'inhuma iċ-ċifri jfisser ħafna. Imma kien fil-verità lanqas ħaġa li stajna nagħmlu. U jien għalhekk fiduċjuż li malli noħorġu minn din il-pandemija, fiduċjuż li m'għandhomux ma noħorġu minn dan il-mument sakemm nibqgħu dixxiplinati, kollox hemm dik is-sakemm kbira, jekk nibqgħu dixxiplinati noħorġu m'għandhomux jekk ma nkunux dixxiplinati. Se nibqgħu inkaxkru u għal daqstant hija kwistjoni ta' kemm se nkunu dixxiplinati magħna infusna u nerġgħu naħarbu billi l-ekonomija tagħna taħrab il quddiem jibqgħu isiru l-investimenti, jerġgħu jiġu l-investimenti minn barra f'pajjiżna u għal daqstant jekk tgħidli jien ix ottimist ngħidlek kawt imma iva ottimist pożittiv fiduċjuż ħafna fl-abbiltajiet tal-Maltin u l-Awċin dejjem urejna kemm aħna poplu reżiljenti. U reżiljenti l-aktar f'mumenti ta' diffikultà. U dawn il-momenti ta' diffikultà qegħdin joħorġu l-aqwa fil-poplu Malti. U nitkellem fil-termini ta' poplu Awċi u Malti wieħed. Dan huwa mument fejn verament urejna kemm aħna poplu maqut, m'hemmx kwistjoni ta' kulur politiku, il-messaġġi ta' inkoraġġiment li nirċievi b'mod regolari mingħand persuni li ma jemmnux fil-politika tal-gvern imma li tant jagħmlulek inkoraġġiment f'dan il-mument għax ħadnu kulur politiku differenti, ma tant jagħmlulek inkoraġġiment u tant jinċentivawk u jimmotivawk biex tibqa' dej bil-ħidma u vera rajt sentiment nazzjonali, sentiment ta' għaqda li iva qegħdin f'dan il-mument partikolari bħala pajjiż wieħed, bħala poplu wieħed, kulħadd qed jagħmel il-parti tiegħu biex noħorġu minnu u jiena fiduċjuż li iva noħorġu kemm jista' jkun malajr u nkunu nistgħu nibqgħu għaddejjin bil-ritmu ekonomiku li kellna f'dinja illi ngħid li tkun kemm xejn differenti wkoll. Illum lajt il-kbir u anke nagħlaq hawnhekk dal-waqt nofsinhar jistgħu dan il-ħin il-familji jkunu qed jinġabru flimkien għaddejjed tisir kulħadd qed ilesti għall-ikla tal-għid. L-appell tiegħek żgur li ħajkun differenti minn sin oħrajn. Iva, kif tkellimt aktar qabel, għajt differenti, għajt li se nibqgħu niftakruh f'ħajjitna kollha li se ngħidu illi fis-sena 2020 kellna din ir-realtà madwar id-dinja u l-bniedem kellu jaddatta. Kellu jaddatta għal din ir-realtà, illum qegħdin f'ġurnata fejn tradizzjonalment kulħadd jiġri barra fil-festi, l-marċijiet, kulħadd jieħu il-pjaċir, però xorta waħda ngħid illi għandna llum skoprejna forsi kien hemm ħafna li traskurajna l-valur tal-familja, l-importanza tal-familja. Dak huwa valur li rġajna skoprejnieh mill-ġdid. U għal daqstant, fil-waqt li dan huwa mument li kulħadd qed jgħid li huwa negattiv, jiena nara l-pożittiv minnu wkoll. Nara pożittiv għal resetting ta' ċertu valuri illi forsi fl-ordni ta' priorità tfixkilna f'xi wħud minnhom li rġajna tellajna l-valur tal-familja l fuq l-importanza tal-ġabra tad-dar ukoll, issa mhux qed ngħid illi se nagħmlu ħajjitna kollha ġod-dar u ħajjitna kollha magħlu, anzi qed ngħid differenti, qed ngħid li importanti li tibbilanċja fil-ħajja, li inti żomm il-familja bħala dejjem l-ewwel priorità dak il-valur bażiku tal-għaqda tal-familja illi iva dak l-affarijiet li forsi ma konniex qed nagħtuhom importanza llum fimna kemm huma importanti, il-valur tas-solidarjetà, il-valur li naħsbu f'xulxin. Illum dil-pandemija juriet kemm importanti li int ma taħsibx fik imma tittaħseb f'ħadd ieħor. Taħseb fik ukoll imma tittaħseb b'mod ewlieni f'ħadd ieħor. Ma tiċtara xi jien għandi 30 sena u jien b'saħħti u jiena l-coronavirus mhux se jagħmel li xejn. Allura tgħid mela ħanagħmel dak li nixtieq. Imma ma taħsibx min għandu 80 sena. Dak huwa dak li rġajna rriskoprejna li jien irid naħseb fija ma rrid naħseb ukoll l-azzjoni tiegħi x'impatt negattiv jista' jkollha fuq persuna li s-saħħa tagħha hija aktar fraġli minn tiegħi. U din hija dak li f'dan il-mument rġajna rriskoprejna. U għalhekk mill-negattiv joħroġ ukoll pożittiv, mix-xewk joħroġ il-wart u għalhekk l-appell tiegħi jibqa' wieħed illi llum nerġgħu ngawdu dak il-valuri ġodda
illi rġajna skoprejna, importanti li issa mhux jgħaddi dan il-perjodu nerġgħu mmorru lura għal back to square one, fejn forsi l-flus jiġu l-ewwel priorità jerġgħu ejja nżommu kollox f'din l-ordni li rġajna stabbilejna ta' valuri, ta' prioritajiet. Familja, l-imħabba lejn xulxin, ir-rispett reċiproku, solidarjetà li aħna fuq kollox poplu Malti u għawċi wieħed, poplu maqut, poplu li ma nħarsux lejn kulur politiku, dan verament wara kemm aħna poplu li nirrispettaw lil xulxin, li nemnu f'xulxin, li nħobbu lil xulxin, li risspettajna l-abbiltajiet ta' xulxin, li rejna is-sens ta' solidarjetà ma' xulxin f'mumenti ta' dieqa, u rejna kemm verament poplu Malti u għawċi wieħed u jiena għandi tama u fidi kbira, fiduċja kbira, illi se nibqgħu mixjin il-qudiem inkomplu nsaħħu lil pajjiżna bħala poplu Malti u għawċi wieħed u verament gburi bil-poplu tagħna kemm wera valuri sbieħ u kemm wera solidarjetà ma' xulxin f'dan il-mument partikolari. Prim Ministru, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek minn hawnhekk nawgura l-kumplament tal-ħati tajjeb lil kulħadd. Infakarkom li llum b'differenza f'nofsinhar is-Supretendent ta' Saħħa Pubblika l-Professur Xarminga u se tkun qed tagħti l-aħħar aġġornamenti u l-aħħar ċifri ta' sitwazzjoni dwar il-coronavirus f'pajjiżna. Nsellmilkom.